l-20 sena tal-ikirix minn april fuq għan. Zewċ tal-jani ta' 24 sena mis xajra u iħor ta' 52 sena minn Witilajn ġew arrestati mi pulizija ftit momenti biss wara li allegatament ter u minn van f'Witilajn. Fist għarrija, il-pulizija għalet li kien laħamis għal-ħabta tal-axa ta' flasġija meta ta' sar rapport flasġa ta' li persuni mux marufa ser u minn van minn tri iċċnina abjad fl-istess lokalita. Ftit wara li sar il-rapport u tal-pulizija li kienu qegħdin jagħmlu ronda innotaw dan il-van fi triq sananart fħal ta' xin u waqfuħ. Iż-żewġ irġiel ġew arrestati minnu fieħ mill-pulizija. Dawn qed jinżammu arrestati fil-lokab tal-pulizija fil-Furjana u mistennija jitres u l-qorti fil-jiem li ġejn. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.